Sal-lum il-ġenituri kollha se jkunu rċevew il-pagament ta' Children's Allowance li jkopri l-ewwel 3 xhur tas-sena d-dieħla. Dawn il-pagamenti li jlaħqu investiment ta' 12 miljun euro jirriflettu iż-żieda mħabbra fil-budget għas-sena d-dieħla. One News tkellem ma' Direttur Ġenerali fih dan id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali Grazzjo Barbara li spjega kif il-pagamenti ngħataw qabel il-ħin skedat sabiex jgħinu lill-familji jippjanaw il-finanzi tagħhom. Kien inħass il-bżonn li minħabba ċertu spejs li jista' jkollhom il-familji nkun nistgħu nħallsu minn qabel kemm kull kwarter li jkun hemm, pereżempju ta' April nħallsu f'Marzu minħabba anki forsi jkun hemm lejt, ta' Ottubru nħallsu f'Settembru anki minħabba li tkun ħatibda l-iskola. U ta' Jannar nħallsu f'Diċembru anki dak li jkun ikollu ċ-ċans li anki jixtri regali tal-miliet tat-tfal li jkollu bżonn u kulħadd ikun qiegħed jitħallas bil-mod propizju tiegħu. Dan ifisser li għal darb'oħra f'investiment massiv ieħor, il-Gvern se jkun qed iżomm kelmtu ma' mijiet ta' ġenituri Maltin u Għawċin, kif kien imwiegħed fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista f'dan il-pagament ingħatat l-ewwel żieda ta' 90 euro fil-ġimgħa. Fil-fatt sal-aħħar tal-leġislatura l-Gvern se jkun qed iżid iċ-Children's Allowance b'450 euro għal kull wild. Iżida ħad tkun fis-suppliment taċ-Children's Allowance, ġifieri għaliex min jitħallas, għandek min jitħallas biċ-Children's Allowance taħt il-25,000 għandu rata. U għandu rata oħra min jitħallas il-fuq minn 25,000. Allura dawk għandhom child supplement differenti u kull child supplement sa jkollu iżjeda relatata miegħu. Ġifieri min kellu bil-1750 sa jitla għal 35 u min kien bil-1250 sa jitla għal 40. Dan il-pagament li huwa l-ewwel wieħed minn 4 se jkun qed jidħol b'mod dirett fil-kont bankarju tal-ġenituri.